Il-Papa Giulju II mill-familja ta' Della Rovere u neputi tal-Papa Sistu Erba kien Papa gwerrier, politiku, kif ukoll bniedem li jħobb l-arti. Fi żmien il-pontifikat tiegħu ma ġabx biss is-soldati merċenarji Svizzeri sabiex jiddefendu l-istati papali, iżda ġab ukoll l-akbar artisti u inġiniera rinaxximentali lejn il-Belt Eterna biex jitija awmien artistiku kbir. Dan il-Papa biddel il-Ruma fil-kapitali tal-arti u kompla jsebbaħ il-belt kif kien beda jagħmel sieħ il-Papa Sistu Erba li fil-Kappella Sistina kien ikkummissjona sabiex jaffreskaw partijiet mill-ħitan tagħha lil Sandro Botticelli li għandu 3 xogħlijiet fiha. Lil Perugino li pitter lil Kristu jippreżenta ċwievet lil San Pietru, kif ukoll lil Domenico Ghirlandaio li pitter fiha s-sejħa tal-ewwel Apostli. Dan Ghirlandaio kien li mallem ta' Michelangelo. Il-papiet mid-dinastija ta' Della Rovere tejbu wkoll l-infrastruttura ta' Ruma. Qabel l-avvent tagħhom, Ruma kienet belt semi-deżerta. Sal il-pub kienu jagħmlu qrib fejn illum mibnija l-Bażilika ta' San Pietru. Il-Papa Sistu Erba sabena minn flusu knejjes u pont fuq it-Tevere li ħajsmu Ponte Sisto. U neputih Giulju II bena wkoll toroq sbieħ bħalma hi Via Giulia u Via della Lungara. Sadan it-tant, Michelangelo Buonarroti fl-1508 kien żagħżugħ ta' 33 sena. Kellu diġà kredenzjali impeccabbli fis-settur tal-iskultura, b'xogħol bħal David impoġġi fil-Pjazza della Signoria, Firenze, u bil-Pietà li kien lesta l-Knisja f'Ruma meta kienet kellu biss 24 sena. F'Żożitu, Michelangelo ħadem ukoll f'Palazzo Vecchio fir-Repubblika Fjorentina, fejn affreska fis-sala prinċipali tiegħu il-Battalja ta' Kaxxina. Min dan ix-xogħol, wieħed għadu jista' jsib xi sketches ta' persuni nudi fid-dar tal-familja Buonarroti. Dan l-artist żagħżugħ kien qed jispeċjalizza fil-moviment tal-ġisem uman bħal fl-iskultura tiegħu meta naqqax il-Battalja taċ-Ċentawri li kien skolpa meta kienet kellu 16-il sena. F'Marzu tal-1505 kellu jżur il-belt ta' Ruma. Kien ospitat hemmhekk mill-inġinier Giuliano ta' San Gallo li kien 30 sena akbar minnu. Kien dan Giuliano San Gallo li semma isem Buonarroti għall-ewwel darba mal-Papa Giulju II. Imma ejja naraw kif iltaqgħu għall-ewwel darba il-Papa Della Rovere u l-iskultur Fjorentin. Il-Papa Giulju II bagħat għal Michelangelo biex ikellmu f'Marzu tal-1505. Biex iħajru jiġi minn Firenze, bagħatlu anke mid-Dukat tad-Deb. Xtaqu jaħdimlu l-monument funebri tiegħu, qabru. Aktar tard Michelangelo iddeskriva dan il-proġett bħala it-traċedja tad-difna. Xogħol li dam sejjer bih għal 40 sena, mingħajr ma lestih skont il-pjanta oriġinali. Dwar dan il-proġett Michelangelo kien ftehim ma' Giulju II fi żmien qasir. Il-Papa kellu jtieħ ta' xogħlu 10,000 dukat tad-deb u li 1,000 minnhom kellhom iservu għal għażla u x-xiri tal-irħam. Il-proġett kien ambizzjuż u kien fih 40 statwa ta' kobor naturali. Michelangelo għażel l-irħam mill-barriri tal-Alpi Appuani u baqa' għal xhur sħaħ hemmhekk għax m'għażilx biss l-irħam imma rrid jispezzjona t-traġitt tiegħu minn fuq il-baħar jew mixmara Tevere. Minn hemm l-irħam tal-Fjorentin twassal sa Ripa Grande u minn hemm il-ġebel Abjad Silġ strieħ fis-sit fejn mit-sena wara kellha tinbena Pjazza San Pietru. Dawn il-blokok kbar tal-irħam impoġġija fejn kellha tinbena Pjazza San Pietru ikkaġunaw ħafna għajra u persekuzzjonijiet mill-membri tal-qorti papali kontra Michelangelo. F'ħin minnhom sa l-Papa beda jinjorah u ma jippermettilux li jżuru.
Il-Papa kien qed iberen f'moħħu proġett akbar. L-ardir u l-kuraġġ intern tiegħu kienu qed iġeluħu waqqa l-Knisja Kostantinjana ta' San Pietru biex jibni waħda ġdida. Kien ħsieb ambizzjuż għall-aħħar, imma wera minn liema fibra kien magħmul Ġulju t-Tieni. Il-Papa għażel lil Donato Bramante bħala il-perit tal-bini tal-Bażilika l-ġdida. Kien proġett ambizzjuż u l-Pontefiċe kellu bżonn ħafna finanzjament. Anke l-10,000 dukat ta' deb li kienu jagħt lil Michelangelo sabiex jibnilu il-monument funebri tiegħu. B'hekk ġie ġenerat intrigu kbir kontra Buonarroti. Bramante ma kienx iniżlu u sa kien joqgħod jimla l-Papa kontra tiegħu. Meta Michelangelo sar jaf li l-Papa kien irtira il-vot finanzjarju minn fuq il-monument funebri tiegħu, ħarab minn Ruma u ritorna f'Beltu, Firenze. Kien għal xejn li l-Papa bat 5 mibawta tiegħu biex jipperswaduh jirritorna lejn Ruma, għax hu injorhom u ħallihom bla risposta. Fittra li kien bat lil sieħbu Giuliano Sangallo, Michelangelo kien spjegalu li kien ħarab minn Ruma għax beża l-ġildu għax issuspetta li n-nies tal-Papa kienu jaslu li jtemmuh. Il-Papa Ġulju t-Tieni kien determinat li jibni bażilika ġdida intitolata lil San Pietru fil-Vatikan. Bażilika li kellha tissostitwixxi lil dik antika mibnija 1200 sena qabel mill-Imperatur Kostantinu. Midjarju ta' ċerimonjier pontifiċu liturġiku, Monsignor Paride de Grassi, sirna nafu li l-kostruzzjoni fil-Bażilika ta' San Pietru imbdiet nhar 18 ta' April 1506. Dakinhar il-Papa Ġulju t-Tieni qiegħed l-ewwel ġebla tal-Bażilika. Din iċ-ċerimonja seħħet il-ġurnata ta' wara li Michelangelo kien ħarab minn Ruma. Michelangelo kien deċiż li Ruma ma jirritorna qatt. Anke l-gonfaloniere ta' Repubblika Fjorentina, Pier Soderini, kien batalih u issieħ biex jirritorna Ruma. Soderini kien qed jissuspetta li għal Michelangelo Ġulju t-Tieni seta' jiddikjara gwerra fuq ir-Repubblika Fjorentina. Però fl-aħħar, fl-1508, Michelangelo ġie konvint minn Giuliano Sangallo sabiex jirritorna lejn Ruma. L-okkażjoni seħħet meta l-Papa Ġulju t-Tieni kien qed iżur Bologna. Kif iltaqgħu f'Bologna, il-Papa kien arroganti ħafna miegħu u saqulla leħnu sew miegħu, imma fl-aħħar taħ kummissjoni kbira. Il-Papa ordna statwa tal-bronż mingħand Michelangelo li kellha titqiegħed fuq il-Knisja Komunali ta' Bologna. Issa, Michelangelo kien jiddejjaq jagħmel statwi tal-bronż, għax meta jiskolpi kien ħobb ħammeġ l-iswaba tiegħu bit-trab tal-irħama. Għax, kif kien ħobb jgħid, li l-iskultura hija t-tneħħija tal-ġebla żejda mill-istess ġebla. Kien ħobb juża frażi oħra, kien ħares lejn blokk arħam u fiha kien jara figuri u kien jirsisti biex jeħles lil dik il-figura mill-blokk arħam. Insomma, kienu l-ħsibijiet tal-ġen.
Michelangelo jistaqsi lil papa x'daqs ried l-istatwa tiegħu. Della Rovere iwiġbu lura. Qed tara l-istatwa ta' San Petronio? L-istatwa tiegħi li qed nurnalek irrida 3 darbiet id-daqs ta' dik l-istatwa. Din l-istatwa ma damitx fejn tpoġġiet. Twaqqat minn posta 4 snin wara fi protesta tal-poplu ta' Bologna kontra l-Papiet ta' Ruma. Il-bronz tagħha ddewweb u minna ġie magħmul kanun li semma Giulia għall-istess Della Rovere. Aktar tard, meta l-Imperatur Karlo V kien attakka lil Ruma, dan il-kanun kien ġie użat kontra l-ħitan tal-Papa Clement VII li kien salva ħajtu bi żbrixx meta l-Gwardji Svizzeri kienu ħaduh f'Kastell Sant'Angelo mhux qabel 147 minnhom tilfu ħajjithom għalih. Lura fil-bidu tal-1508 li Giulio Tini stieden lil Michelangelo jaffreska s-saqaf tal-Kappella Sistina. Wara ħafna battibekki bejn dawn iż-żewġ personalitajiet ġiganteski, il-ġenju Fjorentin aċċetta l-istedina tal-Papa Della Rovere. Michelangelo dam jaffreska l-Kappella Sistina mill-10 ta' Mejju 1508 sal-31 ta' Ottubru 1512, jiġifieri 4 snin u 5 xhur. Bħala kumpensa l-xogħlu, Michelangelo kellu jirċievi 3000 dukati, li minnhom kellu jħallas il-kuluri kif ukoll lill-kollaboraturi tiegħu li jagħmlu l-affreskar bħal kapumastro Piero Rosselli li kellu jobrox is-saqaf impitter sema skura b'ħafna stilel kulur tad-deb. Michelangelo impjega wkoll bħal Francesco Granacci u l-assistenti li kienu Giuliano Bugiardini, Jacopo, Agnolo u Bastiano, kollha speċjalisti tal-affreskar. Tul kemm dam jaffreska s-saqaf tal-Kappella Sistina, il-quddis fiha qatt ma kien interrott. Fl-istess ħin li Michelangelo kien qed jaffreska lis-Sistina, Giulio Tini kkummissjona wkoll il Raffaello Sanzo da Urbino sabiex jaffreska l-ħitan tal-kmamar tal-Palazz Apostoliku. Dan kollu kien qed iseħħ fil-bidu tal-binja tal-Bażilika ta' San Pietru. Allura, minflok il-Bażilika kien hemm sit ta' kostruzzjoni li Ruma jew id-dinja ta' dak iż-żmien qatt ma kienu raw bħalu. Il-Fabrika ta' San Pietru hija istituzzjoni maħluqa għall-immaniġġjar tax-xogħlijiet kollha meħtieġa għall kostruzzjoni u l-kostruzzjoni artistika tal-Bażilika ta' San Pietru fil-Vatikan. L-istorja ta' 500 sena tal-Fabrika ta' San Pietru tmur lura għal żmien il-Papa Giulio Tini li fl-1506 kien beda l-kostruzzjoni tal-Bażilika l-ġdida tal-Vatikan. Fl-1523 il-Papa Clement VII ħatar kummissjoni ta' 60 espert li jirrapportaw direttament lis-Santa Sede bil-kompitu li jissorvelja l-kostruzzjoni u l-amministrazzjoni tal-Bażilika. Il-Fabrika ta' San Pietru kien post ta' xogħol eżemplari u prestiġjuż bi prattiċi ta' xogħol eċċellenti. Kien sors li minn fuqha għexu eluf ta' familji. Anke l-mara sabet taħdem hemmhekk. Jew kienet tajn lir-raġel tagħha, jew meta kien hemm irġiel li mietu f'disgrazzi, il-Fabrika ta' San Pietru kienet toffri xogħol alternattiv lil martu sabiex dik il-familja ma titlifx is-sors tal-għajxin tagħha. Għalkemm l-ewwel ġebla tal-Bażilika preżenti tqiegħdet fl-1506, l-oriġini tal-Fabrika tmur lura għal pontifikat ta' Niccolo V Parentucelli 1447-1455 waqt rinnovazzjoni tal-kor tal-Bażilika Antika ta' San Pietru magħrufa wkoll bħala il-Bażilika ta' Kostantin. Minn dakinhar, il-ħtieġa għall-immaniġġjar tas-sit tal-kostruzzjoni ġiet enfasizzata b'regoli u ordnijiet biex tkun tista' tlaħħaq mal-problemi varji li l-arkitetti tal-proġett iltaqgħu magħhom mal-progress tax-xogħlijiet. Il-kostruzzjoni tal-Bażilika ta' San Pietru damet 120 sena, mill-1506 sal-1626. Tul il-binja tagħha kienu eletti 20 papa, fil-waqt li 14 il-perit ħadmu fiha. Kien biss fis-seklu 16 fil-pontifikat tal-Papa Giulio Tini della Rovere
li l-kwistjoni setat tissolva meta mill-aħħar xhur tal-1505 il-pontifikat organizza il-Fabrika di San Pietro u ddikjara bħala l-istituzzjoni responsabbli għas-sorveljanza tas-sit tal-kostruzzjoni tal-Bażilika tal-Vatikan tas-seklu 16 li qed jinbena. Il-Fabrika ta' San Pietru hija entità fejn ix-xogħol ma jintemm qatt. Sal-konsagrazzjoni tal-Bażilika la kien hemm id-dekorazzjoni interna fiha u lanqas il-binja tal-Pjazza San Pietru. Kienet responsabbli għall-binja tal-Bażilika, għar-restawr fiha u tibqa' għal dejjem responsabbli għall manutenzjoni tagħha. Il-Fabrika għandha arkivju li jinkludi dokumenti relatati ma' kuntratti, riċevuti, talbiet, xhieda li jvarjaw mill-ħolqien tagħha sal-lum. L-arkivju jinsab post li ftit jafu. Waħda mill-kmamar ottagone rib l-istatwa tal-Veronika, dik viċin il-baldakkin tal-Bernini fil-Bażilika ta' San Pietru. Il-ħaddiema fil-fabrika li kienu qed jaħdmu fil-kostruzzjoni tal-Bażilika ta' San Pietru ma kienux qed jaħdmu għal flus biss, iżda wkoll għal prestiġju li kienu qed jaħdmu fl-aktar knisja importanti tad-dinja. Matul is-sekli, l-arkivju ġie mċaqlaq ħafna drabi u ttieħed ukoll barra mill-Istat tal-Vatikan biex jiġi salvat mis-servili ta' Napoljun u niesu. Dan l-arkivju jikkonsisti minn 1800 metru lineari ta' dokumentazzjoni u huwa maqsum f'100 kabinett. Jiġbor fih dokumenti b'firem ta' periti bħal Antonio da San Gallo, Michelangelo Buonarroti, Gian Lorenzo Bernini, Francesco Borromini u dokumenti li jiġdu l-preżenza u l-istejjer ta' mijiet u mijiet ta' ħaddiema bħal mużajkisti, dekoraturi u ħaddiema li ħadmu għall-Vatikan. L-ewwel perit tal-Bażilika Donato Bramante ta' Urbino mit fl-1514. Dak iż-żmien kien Papa Iljun 10, ibn Lorenzo de Medici, magħruf aħjar bħala Il Magnifico. Ġie sostitwit minn 3 periti, Fra Giacondo, Giuliano da San Gallo u żagħżugħ ċelebri Raffaello Sanzio. F'dak iż-żmien l-artist Raffaello Sanzio kien għadu kif affreska l-kmamar tal-Palazz Apostoliku ta' Ġulju Tieni. Dawn il-kmamar baqgħu magħrufa sal-lum bħala l-kmamar ta' Raffaello. Matul il-kostruzzjoni tal-Bażilika ta' San Pietru kienu attivi diversi siti ta' kostruzzjoni li kull wieħed minnhom seta' jkollu anke 700-800 impjegat. L-arkivju jippreserva wkoll dokumentazzjoni relatata mal-indulġenzi mibjuwa biex jiffinanzjaw il-kostruzzjoni tal-Bażilika. Fil-qosor, arkivju kbir li fih dak kollu strettament relatat mal-kostruzzjoni ta' din il-Knisja kbira. Fl-1527, 7 snin wara l-mewt ta' Raffaello, seħla s-sedju u l-okkupazzjoni ta' Ruma mill-Anzikenikki tal-Imperatur Karlu V. Il-Papa Clement VII, Papa ieħor mill-familja Fjorentina tal-Medici, ġie mejjum mill-Gwardji Svizzeri sabiex jaħrab biex isalva ħajtu f'Kastell Sant'Angelo. Tul dan il-konflitt, is-soldati tal-għadu kienu użaw il-binja li kienet tila bħala stalel fejn iserħu l-bejjem tagħhom. F'dan iż-żmien, ix-xogħol kien waqaf sew. Issa kienu ddesekraw il-kurċifiss tal-Bażilika meta kienu libsuh l-uniformi ta' soldati Spanjoli. Ir-ritmu tax-xogħol kien reġa' qabad momentum bl-elezzjoni tal-Papa Pawlu III mill-familja Rumana tal-Farnese. Fl-1546 miet il-perit Antonio da San Gallo żgħir. Michelangelo Buonarroti, il-Fjorentin, ingħati l-kompitu bħala perit tal-Bażilika ta' San Pietru nhar l-ewwel ta' Jannar 1547. F'dak iż-żmien
u kien qiegħed ipitter żewġ kwadri storiċi, il-Martirju ta' San Pietru kif ukoll il-konverżjoni ta' San Pawl fit-triq ta' Damasku. Dawn ix-xogħlijiet kien qed iwettaqhom fil-Kappella Pawlina. Dak iż-żmien Michelangelo kien jgħod 72 sena. Fil-bidu tal-pontifikat ta' Pawlu III mill-familja Farnese, Michelangelo affreska l-ħajt ta' wara l-artal ta' Sistina bix-xena tal-ġudizzju universali. Bi Kristu li mħallef jidher fin-nofs jifret lit tajbin mill-ħżiena. U wettaq din l-opra f'5 snin. Dan ix-xogħol kien ikkummissjonat lilu mill-Papa Clement VII, però wara ma damx ma miet u kien elett Pawlu III. Kienu li rreveda l-istudji ta' San Gallo u ġudikom mhux sodisfaċenti. Fost l-oħrajn, Buonarroti kritika li l-Bażilika ma kellix twieqi biżżejjed u għalhekk kienet ser tkun mudlama. Iddikjara li din il-binja setgħa titfa' t-Teżorerija Vatikana f'xifer ta' falliment. Allura reġa' beda mill-proġett ta' Bramante. Michelangelo ser jieħu post fir-rigward tal-pjan tal-Bażilika is-salib Latin ma' dak Grik. Jien li tajt ruħi għal din il-Bażilika u għall-glorja ta' Sidna l-Mulej, tista' ma tinbidilx, kiteb Buonarroti sentejn qabel mewtu. L-artist Fjorentin appella lil Pontefice sabiex il-Bażilika l-ġdida ta' San Pietru li kienet qed tinbena fuq il-Bażilika l-Antika Kostantinjana kellha titlesta skont il-proġett tiegħu datat 1562. Michelangelo daħal għal dan ix-xogħol kontra qalbu. Bejn l-1554 u l-1561, Michelangelo ħadem u lesta l-bażi tal-koppla magħruf aħjar bħala il-Tamburo della Cupola. Iżda wieħed irid imur lura għall-ġurnata meta tqiegħdet l-ewwel ġebla tal-Bażilika l-ġdida ta' San Pietru fil-Vatikan. Fit-18 ta' April 1506, il-Papa Giulio III della Rovere poġġa l-ewwel ġebla. Bramante kien l-ewwel perit tal-fabrika u wkoll dak li bħala perit kellu jispezzjona l-bini ta' dan it-tempju ġdid. Huwa beda it-twaqqih tal-Bażilika l-Antika mibnija diġà fir-4 seklu mill-Imperatur Kostantinu fuq il-qabar tal-Apostlu Pietru li għadu meqjum illum taħt l-artal maġġur dominat mit-tribuna u l-kopla kbira ta' Michelangelo li tlestiet minn Giacomo della Porta. Diġà kien bini majestus, maqsum f'5 navaturi bi 88 kolonna. Iżda issa imdajjef bi kważi 1000 sena ta' storja tagħha li wkoll arrikkieħ b'xogħlijiet straordinarji ta' arti u fidi li baqgħu biss parzjalment ħajjin. Il-perit Bramante ta' Urbino immaġina li jibni il-Bażilika ta' San Pietru forma ta' salib Grik, sistema ta' arkitettura rumana. Però dan il-perit miet qabel seta' jibda jibni il-Bażilika. Il-kostruzzjoni, kif inhu magħruf, komplit fdata lil diversi periti. Anqas magħruf huwa l-fatt li mill-kontribuzzjonijiet ta' Fra Giacondo, Giuliano da San Gallo, Raffaello u Antonio da San Gallo, il-modelli u tpinġijiet oriġinali dejjem kienu preparati għal preżentazzjonijiet uffiċjali tal-proġetti lil papiet. B'mod partikolari, il-preżentazzjoni ta' Antonio da San Gallo żgħir li l-fabrika għadha tippreserva sal-lum mudell tal-injam inkredibbli bibni fuq skala ta' 1:29. Dam jibnieh 7 snin bejn l-1539 u l-1546 u sewa li t-Teżorerija Vatikana għal aktar minn 4800 skudi tad-deb. B'dik is-somma seta' jibni knisja sħiħa. Kieku bniet, dik il-Bażilika kien ikollha daqs simili għal dak attwali.
jiġifieri arja ta' 22,000 metru kwadru, iżda b'aspett differenti ħafna. Madankollu, il-proġett ta' San Gallo baqa' fuq il-karta minħabba l-mewt f'daqqa tal-Perit fl-1546 u r-ritorn lejn Ruma ta' Michelangelo li issa kien jgħod 72 sena. Meta fl-1547 Michelangelo Buonarroti inħatar supretendent tal-Fabbrika della Basilica di San Pietro mill-Papa wara l-mewt ta' Antonio da San Gallo, l-iskultur Fjorentin qatt maddilu minn moħħu li f'sentejn seta' jitlef lill-aktar protettur u ammiratur qawwi tiegħu. Fil-fatt, il-Papa Farnese mit fl-10 ta' Novembru 1549. Waqt li stennew l-elezzjoni ta' Papa ġdid, il-prelati responsabbli għall-fabbrika waqfu x-xogħlijiet kollha li kienu qed isiru. L-għodot u l-materjal kollha ġew ikkonfiskati u mqiegħda taħt il-qafla tas-serratura. Din is-sitwazzjoni l-ġdida perikolat l-għajxin tal-artiġjani, inġiniera, bennejja tal-ġebel u mastrudaxxi, kollha minħabba li s-salarji tagħhom ġew imwaqfa. Michelangelo Buonarroti kien sab ruħu fi kriżi finanzjarja kbira. Mill-prelati tal-Knisja ma kienx qed isib bibien miftuħa. Imma uħud mill-ħbieb tiegħu kienu taw parir sabiex iħabbat il-bibien ta' ħbieb personali tiegħu. Mhumiex ġejjin bil-prelati tal-Knisja ġifieri. Fost dawn kien hemm ċertu Monsinjur Cristoforo Spiriti, isqof ta' Cesena u patriarka futuri ta' Ġerusalem, li fitra qasira spjega s-sitwazzjoni ekonomika prekarja tiegħu ta' dak iż-żmien. Kienet sitwazzjoni umiljanti u diffiċli. Il-Buonarroti informa lil ħabib tiegħu l-isqof li d-dipendenti tiegħu kienu baqgħu fil-fabrika tip ta' lock-in biex iħarsuha u jiddefenduha minn truppi papali tradituri u bekk sa kienu qed jirriskjaw ħajjithom. Michelangelo kompla jikteb li minħabba li ma kienx f'pożizzjoni li jħallas il-pagi dovuti lil ħaddiema tiegħu, l-affarijiet setgħu jiddeterjoraw. U bekk setat issir ħsara irreparabbli lill-opri tal-arti li swew eluf ta' skudi lil papiet. Madankollu, bl-elezzjoni tal-Papa Ġulju III fis-7 ta' Frar 1550, is-sitwazzjoni ħadet bixra l-aħjar. Fit-13 ta' Marzu 1550, il-President tal-Fabbrika ta' San Pietru informa il-Michelangelo Buonarroti li seta' jerġa' jgħaddi għaċ-ċwievet sabiex jerġa' jiftaħ ix-xogħlijiet tiegħu biex ilesti kull ma kien qiegħed jagħmel.
F'San Pietru Michelangelo Buonarroti ħalla l-marki taż-żożija u x-xuħija tiegħu. Hawn huwa kellu fost l-ewwel skultura tiegħu il-Pjetà, skolpita fl-età ta' 23 sena. U l-aħħar xogħol tiegħu bħala perit, ix-xogħol li kellu jtemm ix-xogħol tal-Bażilika fuq kollox, il-kopla li kien ippjanta. Kull meta tlesta xogħol importanti f'San Pietru, l-arkitetti responsabbli kienu jiffesteġġjaw mal-ħaddiema tagħhom bikliet mill-aqwa. Kienu jixtru laħam, aġin, hops u mbejjed fini. Michelangelo sa kien jixtri rigali personali lill-ħaddiema tiegħu. Wara kienu jinġabru l-kontijiet u l-istess Michelangelo kien jibatom lill-kap tal-finanzi tal-Fabbrika ta' San Pietru. Determinat li joħloq struttura ta' appoġġ qawwi għall-kopla, Buonarroti immaġina l-bażilika tiegħu li tibda mill-elevazzjonijiet esterni, bil-pilastri għoljin kważi 30 metru. Il-kopla doppja u magnifika, waħda esterna u waħda interna, li kellha tagħti il-qabar ta' San Pietru li Michelangelo baqa' jaħdem u jirsisti fiha sal-aħħar jum tal-ħajja tiegħu. Huwa miet fit-18 ta' Frar 1564. fl-età ta' 89 sena. Ħidmietu ma setax jarhom jitlestew. Il-kopla tal-Fjorentin tlestit fanqas minn sentejn wara, eżattament fit-22 xahar biss, bl-għajnuna ta' 800 raġel u bit-tmexxija tal-periti Giacomo della Porta u Domenico Fontana. Dan seħħ fil-pontifikat tal-Papa Sistu V Pier Gentile. Iżda meta l-kopla kienet lesta, il-fabbrika baqgħet tirsisti b'aktar proġetti. Fl-1606, mit-sena wara l-bidu tax-xogħlijiet, il-Papa Paolo V Borghese ordna lil perit Carlo Maderno biex iwaqqa dak li kien baqa' mill-Bażilika l-qadima biex testendi l-Knisja rinaxximentali sal-bibien tal-portiku. Aktar tard Gian Lorenzo Bernini kompla biex xogħol intern tal-Bażilika. Ħoloq ħafna dekorazzjonijiet mill-isbaħ u monumenti inkredibbli. Fl-1586 kien trasferit l-obelisk mill-ġemp tal-Bażilika għal-quddiema. Fin-nofs ta' dik li l-qudiem kellha tkun Pjazza San Pietru. Fl-1589 il-Papa Sistu V feda il-Kummissjoni fil-ġurisdizzjoni tal-Kardinal Arċipriet tal-Bażilika. Ftit snin wara, fil-pontifikat ta' Clement VIII 1592-1605, il-Kummissjoni ġiet sostitwita b'korp kolleġjali speċjali, imsejjaħ il-Kongregazzjoni ta' Reverenda Fabbrika di San Pietro. Fl-1592 kien elett tal-Papat il-Kardinal Aldo Brandini li ħal-isem ta' Clement VIII. Fi żmien dan il-pontifikat, ix-xogħlijiet fuq il-Bażilika aċċelleraw bil-kif. Fl-1605 wara l-mewt ta' Clement VIII kien elett Papa il-Kardinal Camillo Borghese li ħal-isem ta' Paolo V. Dan kien il-Papa li tal-ordni sabiex il-bqija li kien baqa' mill-Bażilika ta' Kostantinu titwaqqa kompletament. Din twaqqad bejn l-1606 u l-1609. Ta' Papa ambizzjuż li kien Paolo V kellu ħolma oħra fil-kexxun tiegħu. Iddeċida li jibni faċċata ġdida għall-Bażilika. Fl-10 ta' Frar tal-1608
ġiet imqiegħda l-ewwel ġebla tal-faċċata tal-Bażilika l-ġdida. Fil-fatt, il-faċċata tal-Bażilika ta' San Pietru hija mibnija indipendenti mill-kumplament tal-Bażilika. Għandha il-pedamenti tagħha. Fl-10 ta' frar tal-1608 ġiet imqiegħda l-ewwel ġebla tal-faċċata tal-Bażilika ta' San Pietru. Fil-fatt, il-faċċata hija mibnija b'mod indipendenti mill-bqija tal-Bażilika. Dan ix-xogħol seħħ taħt is-superviżjoni tal-perit Carlo Maderno. Dan ix-xogħol tlesta fl-1626 fi żmien li kien Papa, il-Papa Pawlu V. Il-faċċata tal-Bażilika tlestiet mill-perit Carlo Maderno fl-1612. Il-faċċata tal-Bażilika hi wiesa 115 metru u għolja 46 metru. Il-Papa Pawlu V kiteb ukoll ismu fiċ-ċentru tal-faċċata tal-Bażilika. Il-kitba tajt xi ħaġa hekk: Ad unur il-Prinċep tal-Apostli, Pawlu V Borghese, Pontefice Romano, fis-7 sena tal-pontifikat tiegħu. Il-faċċata tal-Maderno hi waħda goffa li jekk tkun viċin tagħha titlef ħafna mill-viżjoni tal-koppla ta' Michelangelo. Fil-fatt, biex wieħed jara kompletament il-koppla, jkollu jkun via della Konċiljazzjone. Il-faċċata tal-Bażilika ta' San Pietru fiha 5 bibien. Dak tan-nofs kien maħdum mill-filarete. Għalfejn il-bieb tal-filarete huwa l-aktar bieb importanti fid-daħla lejn il-Bażilika ta' San Pietru. Għax dan il-bieb kien l-istess bieb fl-ewwel Bażilika, dik mibnija minn Kostantinu. Jiġifieri dan il-bieb għamel tinsila bejn iż-żewġ bażiliċi, il-Bażilika l-Antika u l-Bażilika l-ġdida ta' dawn l-14 perit li għadmu fiha f'120 sena. Pawlu V ħaseb biex jikteb ismu fuq dan il-bib storiku. Fil-fatt, fuq net tiegħu isem il-Papa Borghese ingħata l-kreditu li kien irrestawra dan il-bib. Min barra il-prefett fil-persuna tal-Kardinal Arċipriet tal-Bażilika, il-kongregazzjoni kienet magħmula minn xi kardinali u prelati. Fl-1863, fil-pontifikat ta' Piju IX, ir-responsabbilta kollha fi kwistjonijiet ta' litigazzjoni tneħħew mill-Kongregazzjoni ta' Reverenda Fabbrica di San Pietro, li kienu differiti lill-Kongregazzjoni tal-Kunsill. Fit-18 ta' Novembru 1626, il-Papa Urbano VIII Barberini 1623-1644 fl-aħħar irnexxielu jikkonsagra l-Bażilika l-ġdida tal-Vatikan. Għaddew 120 sena mit-tqejjid tal-ewwel ġebla. Id-dekorazzjonijiet interni kollha u l-kwadru xenografiku maħluq minn Bernini għal Papa Alessandru VII Chigi 1665-1667 bil-famuż kolonnat li jidher li jżomm il-folla fidila fit-tħaddina kaluruża kienu għadhom neqsin.
Kien il-Papa Gregorju XIII Boncompagni li fl-1572 uża l-ewwel darba l-artistrija tal-mużajk minflok il-pittura fuq it-tila, meta San Pietru kien għadu qed jinbena. Illum, fil-Bażilika ta' San Pietru jinstabu 10,000 metri kwadri ta' mużajk. Fis-seklu 18 inbidlet il-pittura kollha li kien hemm fil-Bażilika ma' immaġini simili iżda krejati fil-mużajk. Dan ix-xogħol kien imwettaq mill-laboratorju tal-mużajk fl-istess fabbrika ta' San Pietru. Kien il-Papa Benedittu XIII li jistitwixxa l-istudju tal-mużajk fl-1727. Bir-riforma tal-1908, implementata minn Piju X, il-kongregazzjoni tnaqset biex titratta esklusivament mal-amministrazzjoni tal-fabbrika. Bidla seħħet fl-1967 wara ir-riforma ġenerali tal-Kurja Rumana implementata minn Papa Pawlu VI. Il-kongregazzjoni ma baqgħetx teżisti bħala tali u ġiet magħduda fost l-amministrazzjoni Palatini. L-aħħar riforma kienet dik tal-Kostituzzjoni Apostolika Pastor Bonus 1986 ta' Giovanni Paolo II. Illum il-ġurnata, il-fabbrika ta' San Pietru hija responsabbli kemm mir-restawr kif ukoll mill-kustodja tal-Bażilika. Mhux hekk biss, imma anke mid-dixxilpina kemm tal-kustodji kif ukoll tat-turisti li jżuruha fil-miljuni kull sena.